Il-kampanja pratikament kienet maqsuma fuq 10 ġimgħat, 10 xhur ngħid, fuq 10 ġimgħat. L-ewwel 5 ġimgħat iktar kienu intenzjonati biex ngħidu min jien Ejġendelija u x'naħseb li għandu jsir fl-istrutturi tal-partit u kif jistgħu jitjiebu dawn l-istrutturi u affarijiet oħra relatati mal-partit. Issa l-5 ġimgħat li ġejjin diġà bdejna qed nitħattu fuq dak li qed jipproponi Ejġendelija imma wkoll il-Partit Nazzjonalista għadha pitada fil-gvern u liema minn dawk il-proposti jistgħu jsiru wkoll mill-oppożizzjoni. Mela bdejna l-ġimgħa li għaddiet bħallum ġimgħa u għamilna press conference il-Belt u tħaddidna fuq inċentivi idejat relatati ma' negozji żgħar, ma' self-employed. Din il-ġimgħa issues relatati ma' setturi fis-soċjetà li għaddejjin minn dbatijiet soċjali, finanzjari u settur għal-qalbi ħafna għax iva tajjeb illi nikkreaw l-opportunitajiet, tajjeb illi nikkreaw il-ġid, imma jekk dan il-ġid ma narfux kif ħajasal għand l-iktar illi għandhom bżonnu, kif ħajasal għand l-ikbar firxa ta' nies fis-soċjetà tagħna, allura nkunu qed nagħmlu pajjiż inanimat, pajjiż mingħajr ruħ u mingħajr qalb. U mhux hekk il-Partit Nazzjonalista ħajkun fuq ta' quddiem illi mhux biss ikun il-leħen, imma jkun dak illi jirrappreżenta lil dawn in-nies, ħajkun dak illi jitkellem għalihom, jiġġieled għalihom u jwaslilhom fuq il-mejda, iwaslilhom fis-salott, iwaslilhom fid-djar tagħhom dak kollu li huwa neċessarju biex ikollhom ħajja modesta mhux sinjura, modesta, diċenti u li kuljum ma jkollhomx għalfejn jiġġieldu l-ġlieda biex jaslu sal-aħħar tax-xahar.